Il-kumpanija Marsovin se tinvesti 4 miljun euro sabiex timmodernizza l-operat tagħha. Dan tħabbar waqt żjara li għamlet il-Ministru għall-Intrapriżi u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli fil-fabbrika tal-kumpanija fil-qasam industrijali f'Kordin. F'konferenza l-aħbarijiet fil-kantina tal-Inbit, il-kap eżekuttiv tal-Marsovin, Jeremy Kassar, spjega kif dan l-investiment jinkludi investiment ta' kwalità fosthom fil-makkinarju sabiex isir l-Inbit. Kassar spjega kif din il-kumpanija ħadet għajnuna mill-Molt Enterprise sabiex tkun tista' twettaq dan l-investiment fit-3 snin li ġejjin. Kull għajnuna li jkun hemm lej businesses Maltin li huma fil-manifattura, jaħdmu fl-agrikoltura. Dak huwa ngħid kritiku li jkun hemm. Sintendi wieħed japprezza meta jiġi l-għajnuna għax dak kollu li jiġi imur fid-direzzjoni tajba biex wieħed propja jkompli fit-tradizzjoni li produċi l-kwalità li aħna issa jenna fuq 100 sena. Hija kritika huwa importanti ħafna. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif dan l-investiment juri r-reżiljenza tal-kumpaniji matul il-pandemija. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif din il-kumpanija lokali jaħdmu 150 persuna bil-gvern qed ikun ta' spalla għan-negozji Maltin waqt żminijiet ta' sfida. Innutat l-investiment li isir f'operat sostenibbli. Huwa ta' sodisfazzjon li f'dan iż-żmien ta' sfida l kulħadd għaliex hija sfida internazzjonali. Nara aktar kumpaniji Maltin li ikomplu jinvestu biex ikabru l-operat tagħhom biex jiddiversifikaw biex ikunu aktar kompetittivi u biex ikunu aktar b'saħħithom minkejja dawn l-isfidi kollha. U meta naraw dan il-kuraġġ u anke d-determinazzjoni min-naħa tal-kumpaniji Maltin, aħna bħala gvern inkomplu bil-politika tagħna li verament nassistu u ngħinu lill-kumpaniji f'dawn iż-żminijiet.